Kienet sajjetta fil-Bnazzi. Leonard miet bid-delizzu li tant kien iħobb. Kien bniedem b'qalb tad-deb u ta' ftit kliem. Hekk kien deskritt minn ħutu Leonard Camilleri, ir-raġel li kmien is-Sibt filgħodu telef ħajtu fl-isplużjoni li seħħet fil-Kamra tan-Nar San Giuseppe ta' Ħalkirkop. Leonard kien il-kbir fost 5 aħwa, Carmen, Lucy, Phyllis u Tanja. Lucy Polledano tiddeskrivilna kif Leonard kien raġel ta' ftit kliem u li kien maħbub minn kulħadd. Ħija kien tifel, kwiet, ta' ftit kliem, mija kien jiftaħ ħafna qalbu, għax dejjem hawa għandi kien ikun. Dispjaċini ma tantx niflaħ nitkellem. U kien jiftaħ qalbu ħafna mija kien jgħidli minn Alla għandi lilek hawn għax m'għandi l-ħadd. Għajnda qalbi maqsuma. Skejn, hemm kien tifel kwiet ħafna. Dejjem fommu kwiet. Dak li nista' ngħid kien jiġbaħ ħafna l-ommi għax l-istess karattru ta' ommi kellu. Jisom żewġ anġli fis-sema. Fis-sema għandna tnejn huma. Hija tkellmet dwar in-namra li kellu huwa għall piroteknika. In-namra li kellu veru kienet għal qalbu San Giuseppe tela u San Giuseppe nieżel. U kien tmorru d-dar tiegħu għandu 4 mill-kbar ritratti ta' San Giuseppe. Kien wisq għal qalbu. Miet bid-delizzju li kien iħobb. Lucy tirrakkontanna x'ħasset fil-mument illi semet il-ħoss tal-isplużjoni. Jien ħriġt niġri l-barra u l-ewwel ma ħsibt fih u fit-tifel. Għax huma kienu t-tnejn iffissati, immu l-iktar li kien. U nagħmel Madonna x'ġara, ma x'ġara tgħid il-post tan-nar ta' San Giuseppe, jiena moħħi kollu hemm kien jewden moħħi. U l-ewwel bdejt inċempel it-tifel u ma jirrispondix. Aj ma Madonna tilhom x'ġara tgħid. U nċempel lilu ma jirrispondix u daw ta' qoddiemi jattilhom. Għallu li kompli prova. U t-tifel weġibni fl-axħar u le. Għetlu l-għarni, għetlu ħija, għetlu mur naqra. Għalli għawi jiena. Għalli sissa għadna ma nafu xej. Għalli għax ma nistawx nidħlu. Għetlu għorrajt, għetlu kif tkun taf xi ħaġa jgħidli. U mbagħad għalli ma. Mhux ġie ċampilli damem. Għalli ma. Għalli ikkalma għalli 99% kien hemm. B'ħutu jgħidu li kien bniedem li kellu ferman qalbu lill-familja. Kellu semmiħ, kien jintafhem fuq is-siġġa fil-kċina. Minflok ommi dejjem l-istess post kien joqogħdu. Huma tnejn. Kien jgħidli qasan kont ngħidlu woqgħod hemm jiena ma ddejjaqnejx. Kien ngħidlu woqgħod hemm. Kien ngħidlu nsejjar le, kien jgħidli le, jiena nsejjer kollox nagħmel. Veru tifel, ħadd ma jista' jgħid kelma fuqu, kemm kien raġel tajjeb. Qaddis, qed ngħidlek qaddis kien. Minna kienu ħobbna kollha. Ħafna. Fl-ewwel tas-sena jew il-milit dejjem ngħidlu biex jikol għandna peress li qed waħdu u kien jiġi waqt kemm kien jieħu pjaċir. Meta noħorġu dejjem ngħidulu jiġi. Kull fejn immorru. Fis-sajf immorru Pols, konna party, siġimana. Miskin ma kellu l-ħadd, allura dejjem ġarru ġimana kien. Ma mhix tagħmel issa. Hekk oġbu. Sajjetta fil-Bnazzi di. Bniedem tgħid ma jiflaħx jgħid fis-sodda tistennija, imma dej il-ġimgħa stess kien għandi. Sissa għadu mhux magħruf meta se jsir il-funeral ta' Leonard Camilleri hekk kif l-inkjesta dwar dan l-inċident għadha għaddejja.